Ir-rabaħat taż-żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: Il-Mulej, Alla tiegħek, iqajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek. Lilu għandkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt inti stess lill-Mulej Alla tiegħek fil-ħoreb f'jum il-laqa meta qed Jalla ma nismax aktar leħen il-Mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar iħeġġeġ ħalli ma mmutx. U l-Mulej qalli: Sewwa għamlu li tkellmu. Jiena nqajmilhom profeta bħalek minn fost ħuthom. Inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilhom kull ma nordnalu. Min ma jagħtix widen għal kliemi li huwa jħabbar f'ismi, jiena nitolbu kont tal-li jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid f'ismi ħwejjeġ li ma nkunx qabbattu jgħid, jew inkella jħabbar f'isem Allat oħra, dan il-profeta ikun ħaqqu l-mewt. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nesqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna qudiem il-Mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. It-tien qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, iva, jiena rridkom bla ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ, ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-Mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-Mulej. Min hu miżżewweġ, ħsiebu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu. U hu mifrud fih innifsu. Hekk ukoll il-mara mhix miżżewġa u xebba, ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u f'ruħhom. Iżda il-mara miżżewġa ħsiebha fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif toġob lil żewġa. Dan qiegħed ngħidulkom għal ġid tagħkom, mhux biex inxekkilkom, iżda għal ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-Mulej bla tixrid ta' moħħ. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnawm. Malajr f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu kmandah. Iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajjat għajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin jgħidu: Dan x'inhu? X'tgħallim ġdid moti bis-seta' sal l-ispirti ħżiena jikmanda u huma jqogħdu għalih. U l-fama tiegħu
malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-Mulej.